It-tieni proġett tal-interconnector bejn Malta u Ragusa laħaq fażi ġdida wara li l-proċess ta' evalwazzjoni għall-akkwist u l-installazzjoni tat-tagħmir ta' trasmissjoni tal-enerġija, inkluż żewġ reatturi u transformer, ingħalaq. TVM News iżżar l-uffiċini ta' Interconnect Malta, l-entità li qed tissorvelja dan il-proġett u poġġa bil-qiegħda mal-kap eżekuttiv Ismail D'Amato. Is-Sur D'Amato qal li r-reatturi li se jkunu installati f'punti strateġiċi f'Ragusa, Sqallija u l-Mata b'Malta għandhom lan li jtejbu l-effiċenza tat trasmissjoni tal-enerġija li tgħaddi mill-kejbil kemm fuq il-baħar kif ukoll fuq l-art. Żied jgħid li din il-ġimgħa ġie ppubblikat tender ieħor minn serje ta' tenders li nħarġu għall-proġett fosthom għax-xiri ta' switchgear outdoor ġewwa Ragusa. Ix-xogħol ewlieni ta' switchgear huwa li jixel jew jitfi l-elettriku f'partijiet differenti tan-netwerk biex jipproteġi s-sistema minn ħsarat u jiżgura li l-manutenzjoni tista' ssir b'mod sikur. Ħareġ tender għal xiri ta' switchgear ġewwa Ragusa, switchgear li ħajkun wieħed outdoor u ħajkun ieħor hybrid. Dan is-switchgear ħajservi biex jinxtelu il-tamir li ħajjiġi installat permezz ta' tender ieħor li għadu kemm ġie rakkomandat għal award mit-tim tekniku ta' Interconnect Malta. Għal minħabba limitazzjonijiet ta' spazju li switchgear ta' Ragusa se jkun hybrid, dan ifisser li l-switchgear ikun jiġi operat minn gass apposta minn flok l-arja biex jillimita l-ispazju tal-installazzjoni. Għal-reattur ma kienx hemm biżżejjed spazju, allura tim tekniku ddiżinja requirement għal hybrid switchgear li jkun gas insulated switchgear imma jkun jista' jitqiegħed barra. Mifrux fuq 122 km b'99 km għaddejjin taħt il-baħar, it-tieni proġett tal-interkonnettur huwa mistenni jitlesta matul is-sena tal-2026.